F'ta Sannat Għawdex il-Prim Ministru appella l-għaqda li l-folla numeruża li jilħad filgħodu nġabret biex tisma' l-messaġġ tiegħu appellala biex tagħti l-appoġġ assolutu lejaltà lil mexxej il-ġdid bħalma ser ikun qed jagħmel hu dan biex il-moviment laburista jibqa' b'saħħtu miexi il quddiem. Ħankun qed nagħti lil mexxej il-ġdid imma wkoll l-appoġġ inkondizzjonat tiegħi. Inħeġġitkom biex intom tagħmlu l-istess. Il-Prim Ministru qal li b'differenza għal żmien ilu illum il-Moviment Laburista qed igawdi l-appoġġ tal-maġġoranza tal-pajjiż. Il-familji Maltin u Għawċin m'għadhomx maqsumin b'mod l-naħa t'isfel tal-pajjiż forsi xaqleb aktar lejn il-Partit Laburista, in-naħa ta' fuq tal-pajjiż forsi xaqleb iktar lejn il-Partit Nazzjonalista. Illum kburin li il-pajjiż kollu ixaqleb lejn il-Partit Laburista u lejn dan il-moviment. Dr. Muscazzi jgħid li meta ħadd tmur tal-gvern, il-pajjiż kellu deficit, iżda jinsab gburi li l-mexxej il-ġdid ser iħallilu l-kaxxa ta' Malta b'saħħitha biex il-flus jitqasmu b'mod għaqli lil poplu Malti u Għawċi kollu. Jiena għandi xorti li ħankun l-ewwel Prim Ministru Laburista li ħankun rekkint għal poplu sissa kif qedtilkom 600 miljun u naf li meħħa jiġi warajja ħajjoħsibhom dawk il-flus ħajhom fuq li hemm bżonn u ħajġemma aktar jekk hemm bżonn ukoll. Appella biex kull min jikkwalifika biex jivvota l-elezzjoni tal-mexxej Laburista joħroġ jagħmel dan biħġaru ħalli jintwera biċ-ċar kemm id-demokrazija interna fil-partit taħdem. Il-Prim Ministru ringrazzja lis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta tax-xogħol siwi tagħhom favur Malta wara li fjum ir-Repubblika ġew majra u mżebilħa minn xi nies. Tenna li għall-iżbalji li saru ser jerfa' r-responsabilità kollha hu sabiex il-mexxej ġdid li ġej warajh ikun jista' jibda paġna ġdida kemm għall-Partit Laburista kif ukoll għan-Nazzjon Malti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.